Storja oħra ta' Lina Brogdorf bil-ktieb Il-Bib numru 11 li se naqra llum jisimha Meta jixxarbu l-ġwienaħ. Anġel stempħet. Kien ilu biċċa sew li daq l-iżveljarin, immi waqfitu u reġgħet ħadet nasa oħra. Issa kien sar wisq ħin delwaqt id-9:30 li tibqa' hemm aktar ikun kapriċċ meta xtaqet toħroġ għal xirja. Fl-istess ħin, fodwa bħal dik f'Jannar bix-xita nieżla qliel, rieħi venven u jnewwaħ, ħassita li tinsab tajjeb hemm għall-irdoss. Imgezza fis-sħana tas-sodda waqt li taf li ħaddieħor kien qed jissieleb mal-maltemp, ħasset sens ta' sodisfazzjon u oġba. Kienet tinsab fil-ġenna tal-art, kuntenta u fis-sliem diment li kienet imwensa bl-imħabba ta' John. Le, mhux fil-ġenna tal-art, bdiet tirraġuna magħha nnifisha, għax hemm jista' jitfaċċa xi serpa jur li jtelfilhom kollox. Aħjar tgħid li ħassita fis-seba' sema. X'kien jonqosha? X'ixtaqet aktar minn hekk? Ta' bil-ħaq li ma kellha xejn li kien tagħha ħlief il-ktieb tal-bank bi ftit mijiet ta' liri. Kellha biss lil John u dan għaliha kien aktar minn biżżejjed. U waqt li bdiet iġġib quddiem għajnejha dan kollu, mistoqsija stramba għaddiet minn moħħha. Għaliex ma nistax niftakar x'ħin ġibu sni dal-għodu John qabel ma ħareġ għax-xogħol. Kemm jien stupida. Bil-fors li kont riqda fil-font u miskin ma xtaqx iqajjimni. Waqt li provat tinsa dik il-mistoqsija, bdiet tiftakar kull ma għadda minn għaliha dawk l-aħħar ftit xhur li ilha taf lil John. Iltaqgħu 6 xhur qabel fi skola fejn kienu jmorru biex jitgħallmu l-Ġermaniż. Hija l-passatemp u hu għax ħtieġu għan-negozju tiegħu. Ma damux mandunaw li bejniethom bdiet timbet ġibda kbira għal xulxin. Xarejn ilu qatawha li jmorru jgħixu flimkien. Ma kienitx ħaġa ħafifa. Anġela ddiet minn infern kbir, għax għall-familja tagħha dan kien kapriċċ bla sens, kien skandlu, kien ġen ta' mument, xi ħaġa li tfajlit maturi bħala ma jaslu qatt biex jagħmlu. John kellu aktar intoppi minna, imma it-tnejn ippreferu li jgħalqu għajnejhom għal kollox basta jkunu flimkien. Baqgħet hemm taħt il-gvieret u bdiet tiftakar f'omma u missiera. Kemm kienu jħobbuha, kemm tawa trobbija tajba u batuha fl-aqwa skejjel. L-uniku wild tagħhom. Għalihom kienet anġlu tas-sema u semmewha hekk, tajt issa għadhom isuha bħala anġlu. Żgur li mhux anġlu sabiħ u abjad, forsi xi wieħed iswed li mis-sema instabat fl-infern. Min jaf, fuq kollox dawn kienu biss ħmerijiet li jemnu fihom il-boloħ. Tfajla moderna, taħsibha mod ieħor fuq il-ħajja. Kienu nies tas-sew twajba huma u missiera, nies tal-Knisja, u għalhekk qishom xi ftit antikwati. Nies li jemnu fit-talb u ta' fidi tal-azzar. U sewwa kemm il-darba biex tqis sew dak il-pass li kienet se tagħmel. Imma mill-banda l-oħra l-ebda ntħil żejjed, l-ebda ġlied jew għajjat. Ħajjitha kienet tagħha u kellha r-responsabbiltà u l-jett li tagħżel dak li taħseb u l-aħjar għaliha. Fl-istess ħin għamluha ċara. Diment li tibqa' f'dik il-ħajja huma ma xtaquwiex li tersaq lejn darhom. B'dana kollu ma qatawx qalbhom minnha. Baqgħu jippruvaw iċemplula u jibatula messaġġi fuq il-mobile kuljum. U hi tagħmilha ta' birruħa li la tara u lanqas tisma'. Imma x'setet tagħmel? Li titlaq il-John żgur li le, kieku tmut. Fl-aħħar jaqtaw qalbhom minnha u jħalluha bi kwieta. Ma kellhomx ħiel fejn toqgħod, ma kellix biża' li xi darba jiġu jfittxuha jew jagħmlu xi xenata f'dak l-appartament. Dan bl-ebda mod ma jfisser li ma kienx tħobbhom.
Għal kontrarju, kellha temmetti li aktar ma jgħaddi żmien, aktar bdiet tħoss in-nuqqas tagħhom l-aktar ta' missiera. Kemm kien fis-sida, kien jagħmel minn kollox għaliha. Kemm xtaqet li se tittarhom mingħajr ma jlumuha ta' dak li qed tagħmel, mingħajr ma jħarsu lejha bħala midimba. Imqar tarhom mill-bogħod biex isserraħ moħħha li jinsabu tajbin. Ma kinux żgħar fl-età, xtaqet li terġa' tagħmilhom kuntenti waqt li jħallu lilha bi kwieta. Kien prezzoli li qed tħallas biex tibqa' mal-maħbub tagħha, imma biex takkwista il-John l-ebda prezz ma kien għoli. Fl-aħħar iddeċidiet li tħalli s-sodda. Ħatfet il-ġigaga tas-suf minn fuq is-siġġu ta' ma' ġenb is-sodda, libsita u defset riġleha f'papoċ. Tat ħarsa maġla lejn il-mera, anfdet ftit ċara twil u nnuklat biex jidher isbaħ waqt li dbismet lilha nfisha fil-mera. Kienet sejra lejn il-kċina biex issaħħan kikra kafè. Meta għajnejha waqgħu fuq envelop abjad fuq l-istess twaletta qrib tagħha. Stramba li jkun hemm envelop hemm, tajt insieħ John. Ma kienx is-siġillat u kien indirizzat lilha. Il-kitba ta' John. Xi nota ta' mħabba bħas-soltu. Bit-bissima reġgħet lura biex tpoġġi fuq is-sodda u bdiet taqra. Għażiża Anġel, insellimlek għall-aħħar darba. Aħfirli ta' kollox. Iddeċidejt li nerġa' lura għand marti u wliedi. Għamilt minn kollox biex ninsihom, imma għal xejn. Ma' din in-nota, issib 70 lira biex tħallas lil sit il-kera. Jiddispjaċini jekk weġġajtek. Aħjar issa minn aktar tard. Nitolbok insini u tfittixnix. Nawguralek li għat issib minn ħobbok u jagħmlek kuntenta kif jistħoqlok u aktar milli qatt stajt nagħmlek jien. John. Rat littra għal darba darbtejn għax ma setet blebda mod temmen dak li kien miktub. Kienet din xi ċajta? Xtaq jinkija? Kienet forsi għadha rieqda u din xi ħolma kera? Imma le. Kienet taf sew li qamet u biex tkun żgura fetħet il-gwardarobba tiegħu. Vojta. Vojta l-kollox. Anġel bdiet tirrealizza li dik ma kienx ċajta, kienet realtà kiefra. Kienet traċedja. Id-dinja tagħha f'salt wieħed sfrundat. Il-ġejjien ispiċċa. Il-ħolma ta' ħajjita dabet fix-xejn. Issa kienet weħeda għal kollox. Tant ħasses emozzjonijiet differenti li ma setax tiddeċidi li ma kienet laqba waħda. Dik li tħoss qalba maqsuma li John it-tradija għax qalilha kemm il-darba li ma jkun qatt li lila ħallija jew li jmur lura għand martu. Inkella s-sens ta' iżolament minn kulħadd, taħtija, ta' umiljazzjoni li ħassita ferm qar minn xi daqqa ta' ħarta. Murara jekk isiru jafu omma u missiera, x'kienet sejra tagħmel? Min ser jikkonsla? Infexxet tibki. Din ma stennita qatt minn John wara li tant ħalset qares għalih. Ħalliet il-familja, telqet il-klikka tal-ħbieb, qatet ħisrem il-kors tal-università. Qalbetta taħt fuq il-pjanijiet li kellha f'ħajjitha. Irriskjat kollox u tilfet kollox. X'ħin ir-rexxiela tiġi ftit f'sekkitha, kaxkret riġlejha lejn il-kċina. Indunat li ma kienx baqala forza tagħmel pass. Ftakret fis-70 lira. Huma kellhom jagħtuhom lil sit il-kera li soltu jiġi għalihom kull nhar ta' ġimgħa. Mela għadha l-waqt isimgħu iċempel il-qampina kif se tilqgħu b'dawk l-għajnejn ħomor nar. Kella tgħidlu li huma se jitilqu l-appartament, jitilqu u fejn sejra. Żgur mhux lura d-dar, ma kellix wiċċ hekk tost li tmur quddiem omma u missiera,
żgur li jkeċċu għal barra. Ma xtaqx tibqa' tnaqqar l-4 soldi li kellha. Barra minn hekk, f'salt wieħed bdiet tobod dak il-post li sa ftit qabel kien ġenna tal-art. Il-misħut Serb kien ta' bil-ħaq era lihom, refa rasu u ferihom. Li kieku semaħħa missiera kien jikkoreġija. Il-misħut huwa dnub u mhux is-Serb. Kemm ħassitha mħawda. Madonna, hu ħsiebi. Kif ħarġu dawn il-kelmiet minn fomma ma tafx għax hi qatt ma kienet titlob. Ftakret li kienet l-ewwel talba li kien għallima missiera, tifla ċkejkna f'ħoġru. Baqgħet ittennija bil-mod waqt li tixxotta dmuħ. Ant min ser taqbad tmur. Kienet tagħti il-ġemp il kulħadd. Tipprova ċempel l-aktar ħabiba intima, il-Liljen, u titloba mqar iż-żomma għandha għal tmiem il-ġimgħa, mbagħad wara tara x'tagħmel. Ħadet kikra kafè oħra. Bdiet tiġbor ħwejjeġa biex la tiddeċiedi fejn sejra tkun tista' tagħti ċ-ċavetta lura lis-sit. Imma kif setet dak il-ħin tippjana ħajjita meta ħsiebha kien biss fuq John. Meta qalba ħassita qed tinqasam. Ħaslet wiċċa u ma xtet ċara biex għall-inqas la jiġi sit il-kera ma jxomm xejn minn dak li ġara. Bdiet tfittex in-numru ta' Liljen biex tkun żgur li għandha fejn iddeffes rasa għal jumejn. ċempel il-bib ta' barra. Jaqgħu sit il-kera ħaseb li ser taħrab. X'fittaġni. Kien hemm għalfejn jiġi kmieni hekk. Kulħadd kontrija. Ħasset id-dmuħ se jerġa' jibda nieżel u mesħet wiċċa malajr. Lestit il-flus fl-envelope biex teħles minn dil-biċċa xogħol. Fetħet il-bib ta' barra. Iċċassat tħares u biset bħal statwa tal-irħam. Ma kienx sit il-kera. Kif kellha ġġib ruħha? Kien missiera bħarsa taħnina fuq wiċċu. Ipprovat iżżomm sod mal-bib għax ħassita li serja tiegħha xi tixjira ta' ħasħażin. Ma lisnet l-ebda kelma. Missiera daħal, ħatafa f'dirajh u bleħen miksur beda itennila. Ma ġara xejn Anġlu ċkejken tiegħi. Ma ġara xejn. Ixxarbulek ftit ġwien ħajk għal xi jumejn. Imma issa tara kif jerġgħu jinxfu fix-xemx tal-imħabba tommok u tiegħi. Kif irnexxilek issibni, pa? Min qallek fejn jien? Daħal messaġġ li qalli biex niġi għalik u tani l-indirizz. Anġel ma fil-ħiġt l-issen kelma. Dan kien it-tieni xokk fi ftit minuti. Damet ma rabbiet il-kuraġġ biex tħares lejn missiera, imma xħin refet għajnejha lejh ira tid-dmuħ u tbissima li kienet ilha taf minn tfulita. Kemm kien inbidel missiera dan l-aħħar? Der li xjaħ f'salt. Kemm ġelithom isofru għal xejn? Femet sew kif tkun l-imħabba vera. Femet li ma kienx hemm għalfejn tajt ħafna xorti biex turi kemm tħobb. L-imħabba vera għandha qalb kbira u taf tifhem, tgħader u taħfer. L-Anġlu seta' jerġa' jiftaħ il-ġwienaħ mill-ġdid isir abjad u sabiħ. U hemm tintemm l-istorja tagħna bl-isem meta jixxarbu il-ġwienaħ ta' Lina Brockdorf, meħud mill-ktieb Il-bib numru 11 u stejjer oħra.